inti Kejn? Ninsab tajjeb, insallimlek Angela u nieħu l-opportunità biex nawgura lilek u lit-tim kollu ta' Niska tal-Festi Tajba. Grazzi, jiena nirreċiproka propju anki din l-awguri, però fil-verità Kejn dawn iż-żminijiet forsi ta' festi taraw iżjed sitwazzjonijiet intom bħala fondazzjoni? Ara, jiena l-messaġġ dejjem ngħaddih l-istess li il-persuni jridu jibqgħu konxi, jridu jibqgħu aware tar-riski kollha relatati mal-attività tal-vizzju tal-lob tal-azzard, mal-attività tal-gambling biex niftehmu il-lob tal-azzard. U intom naturalment anki bħala fondazzjoni għandkom twemmin partikolari, twemmin sabiex tixprunaw aktar il-qudiem dak li għandu x'jaqsam fir-rigward tal-vizzju tal-lob u x'hekk. Ekku, kif kont qed ngħid, in-nies iridu jibqgħu konxi sa nasiha. Kemm fuq il-riski relatati mal-lob tal-azzard li huwa gambling u mal-lob per se li huwa gaming. Sa dan it-tant il-fondazzjoni temmen li hemm bżonn aktar għarfien permezz ta' kampanji edukattivi, Angela, kemm fl-iskejjel tagħna kif ukoll fis-soċjetà in ġenerali. Il-fondazzjoni temmen ukoll li għandna inkomplu insaħħu ir-riċerka viżavi l-lob tal-azzard fis-soċjetà tagħna, irridu nipprovdu alternattivi, nappoġġjaw entitajiet, organizzazzjonijiet, volontiera. Meta qed tappoġġjaw bliema sens? Iva, nappoġġjaw finanzjarjament l-għanijiet ta' dawn l-organizzazzjonijiet ta' dawn l-entitajiet fejn tali aġenda sportiva, kulturali, edukattiva, inkunu qegħdin nipprovdu alternattiva għal-vizzju. Mhux biss il-lob tal-azzard, imma għal-vizzji kollha. Barra minn hekk il-fondazzjoni tkompli tkun ta' spalla ta' support għal min ikun qed jgħaddi mill-problemi tal-lob tal-azzard patoloġiku. Inti semmejt il-lob kollu u semmejt anki tipprovdu alternattiva anki għal dan il-lob u mhux lob tal-azzard biss imma il-lob kollu. Meta qed tgħid alternattiva għal dan it-tip ta' lob, għax l-alternattiva naħseb dvarja minn ħaġa l-oħra wkoll. Ekku, il-Fondazzjoni Lob Responsabbli temmen fan wieħed li tappoġġja tagħti s-sostenn tagħha lil entitajiet varji, nerġa' nirrepeti, se jekk ikunu entitajiet sportivi, kulturali, edukattivi, fejn dawn l-entitajiet l-isfida tagħhom hija waħda li jipprovdu dik l-alternattiva biex il-persuna kemm ta' etajiet teneri u kif ukoll iż-żgħażagħ tagħna ma jaqgħux fil-limbu tal-vizzju. Allura aħna dak lan narawh bħala sfida soċjali, imma insostnuh, ngħinuh, nappoġġjawh anke b'mod finanzjarju biex jilħaq il-miri tiegħu. U meta qed tgħid limbu, il-limbu mhux il-persuna, il-vittma biss tkun qiegħda fih, imma naħseb ikunu iżjed fil-limbu il-maħbubin tagħhom, il-membri tal-familja tagħhom, illa għaliex ikunu qegħdin jaraw is-sitwazzjoni quddiem għajnejhom, mentri l-persuna involuta kultant tiċħad il-fatt li għandha problema. Ekku, il-vizzju ma jolqotx l-vizzjat biss, imma jolqot lil tal-madwar ukoll kif dejjem nirrepetu. Nippruvaw aħna bħala fondazzjoni nerġa' nirrepeti daqsxejn nerġa' immur lura għal bżonn tal-alternattivi fis-soċjetà tagħna li fejn nieħu daqsxejn spunt u nirringrazzja wkoll lill-Onorevoli Ministru Silvio Xkembri tal-li dejjem jappoġġjana f'dawn l-għanijiet tagħna. F'dan l-aħħar xahar għenna diversi organizzazzjonijiet fosthom nurseries tal-futbol, pereżempju, kemm ta' Ħall-Qormi, kemm tal-Imtarfa, kemm tar-Rabat, għennihom, provdejnilhom ukoll aktar technical equipment
biex jgħinuhom fit-taħriġ ta' daw it-tfal, ta' daw U iż-żgħażagħ. l-emmek naljenawhom Ekku, minn affarijiet oħra. Ekku, il-ħsieb huwa dak, il-fondazzjoni se tkompli tgħin entitajiet varji, se tkompli issemma leħna fis-soċjetà tagħna, imma mhux biss. Aħna servizz ieħor li tipprovdi l-fondazzjoni huwa il-1777. Din hija linja ta' għajnuna nazzjonali fejn il-persuni l-vizzjati, fejn persuni li mhumiex il-vizzjati tal-madwar kif qed tajjeb ħafna inti Anġela, iħossu li għaddejjin minn problema u jħossu li għandhom bżonn għajnuna, indur fuqhom u ninkoraġġihom għaliex dawn l-affarijiet ma fihom xejn tal-mistħija biex jagħmlu kuntatt magħna via l-linja ta' għajnuna nazzjonali. Jekk jiddejqu jsemmaw leħenhom, saħansitra jiddejqu jsemmaw leħenhom, jistgħu jikkuntattjawna via iċ-chatline fuq www.rgf.org.mt. Dak tkun qegħdin dirett intom meta xi ħadd jikkuntattjakom tirrisponduhom minnu fihom. Yes, għandna staff professjonali imħarret sena sħiħa fejn nilqgħu il-karba ta' dawn in-nies u nippruvaw noffru s-support kollu tagħna dak il-ħin. U min huma n-nies li javviċinawkom l-aktar? X'inhi trend il-persuna li għandha l-problema jew inkella il-maħbubin tagħhom, il-membri tal-madwar? Għax kultant nafu nifhmu illi dik il-persuna li tkun għaddejja mill-problema ikolla denial ma taċċettax li hi fil-verament għandha problema. U minħabba dan il-fatt, iva normalment ikollna aktar telefonati mill-membri tal-madwar. Hawnhekk nixtieq indur daqsxejn fuq il-persuni tal-madwar li vvizzjat li inneħħulkom il-kappell bħala fondazzjoni għejnuhom lill-membri tal-familja li għaddejjin minn daw il-problemi, imma fl-aħħar mill-aħħar Anġela ngħiduha kif inhi, jekk l-vvizzjat ma jurix il-will power li jrid kambjament f'ħajtu li jrid jirranġa s-sitwazzjoni, hemmhekk dan ikun kollu għal xejn. Ejja nħeġġu l-vvizzjat imma sta għall-vvizzjat stess li internament iħoss li jrid jagħmel il-bidla għall-aħjar, irid isewwi l-problemi li għaddej minnhom u jirrikorri għall-għajnuna. L-għajnuna qiegħda hemmhekk is-soċjetà tipprovdiha mhux biss permezz tal-fondazzjoni imma hemm entitajiet varji oħrajn insemmi lis-setqa naħdmu qrib tagħhom ħafna lil Caritas ukoll. Kif taħdmu magħhom dawn l-entitajiet l-oħra? Iva, importanti ħafna li ikonna komunikazzjoni diretta, aħna nkunu nafu x'servizzi huma jipprovdu huma l-istess. U referenza ssir minn dawn l-entitajiet ukoll? Iva, kemm huma lilna u aħna lilhom. Ekku, allura nerġa' nħeġġeġ lil kull min qed jismani u jarani biex taqtawx qalbkom id-dawl kif jgħidu light at the end of the tunnel dejjem qiegħed hemmhekk. Kultant tkun għaddej minna u ma jkunx faċli ta' Alla ħares ma jkunux nies professjonisti bħalkom illi jkunu qegħdin hemmhekk u jaqbdu lil dawn il-persuni minn idejhom u jwasluhom forsi sa tarf tat-tunnel biex jibdew jaraw id-dawl. Imma ejja ngħiduha kif inhi wkoll inkunu pożittivi għax hemm bżonn li nkunu pożittivi li l-każijiet ta' suċċess ikun hemm. U Alla ħares le. Ekku, ikun hemm min ma jaqtax qalbu juri l-gazz meħtieġ biex ibiddel ħajtu ta' taħt fuq għal-pożittiv. Naturalment importanti li jaċċetta l-fatt li jkollu sitwazzjoni, li jkollu problema. Jekk ikun hemm xi ħadd ma jaċċettax illi għandu problema u dejjem javviċinawkom il-membri tal-familja biex nagħmlu kuraġġ il ħadd ieħor li forsi għaddej mill-istess sitwazzjoni. Kif taħdem is-sistema? Intom professjonisti, hemm ħafna nies li huma professjonisti f'dan il-qasam ta' xogħol. Kif qed iċemplulna ħafna nies tal-madwar li vvizzjat. L-aktar ħaġa li tot hija li l-vvizzjat per se iħoss li jrid jagħmel il-bidla għall-aħjar. Għax jekk ma jaċċettax. Ekku, jekk ma jaċċettax ikun kollu għal xejn. Nisimgħu b'każijiet, naraw każijiet fejn l-vvizzjat per se jinduna li jrid jinbidel jagħmel il-pass il qudiem imma għal xi raġuni jew oħra jgħaddi żmien u jerġa' back to square one. Ġifieri kif qed tgħid tajjeb ħafna inti dan huwa mhux proċedura faċli, mhux proċess faċli,
Rridu noqogħdu ħafna attenti, speċjalment il-persuni tal-madwar, nagħtu s-sosten, nagħtu l-kuraġġ, ħalli dik il-persuna jkollha mhux biss l-għajnuna neċessarja imma tgħix f'ambjent ta' sostenn ukoll. U hawnhekk il-liġi ma timponix biex meta nafu li persuna verament ikollha problema biex taqbad lil din il-persuna u ittija l-għajnuna. Il-persuna trid tinduna tkun li għandha problema u għandha bżonn l-għajnuna. U jrid ikollha il-gazz kollu neċessarju u l-will power neċessarju biex il-persuna tagħmel il-perkoss tal-kupru tagħha u jekk Alla jrid toħroġ mill-limbu li semmejna. U għasanna biex nikonkludu Kejn, pero mhux qabel ma nfakru t-telespettaturi tagħna anki jekk tafu li xi ħadd li għaddej minn sitwazzjoni bħal din għax is-sitwazzjoni mhijiex faċli, di tista' tkun anki rovina, mhux għal persuna biss iżda anki għal maħbubin u l-membri tal-familja tiegħu. Kif jistgħu jagħmlu biex jagħmlu kuntatt magħkom anki biex tkunu tafu b'dawn is-sitwazzjonijiet? Iva, l-linja ta' għajnuna nazzjonali tagħna hija miftuħa 24 siegħa kuljum. 1777 tistgħu wkoll tikkuntattjawna fuq www.rgf.org.mt u tużaw iċ-chat line tagħna. Għamlu kuraġġ tiddejqu xejn, nerġa' nirrepeti, din mhix kwistjoni ta' mistħija, hija kwistjoni li inti tittati importanza mhux biss lilek innifsek imma wkoll lill-persuni tal-madwar. Għamlu kuraġġ u fitxu l-għajnuna. Grazzi ħafna, napprezza anki tal-informazzjoni li għaddejtilna, niltaqgħu jekk Alla jrid. Nawguralek il-festi tajba lilek, il-familja tiegħek kollha u b'mod partikolari lil sħabek tal-fondazzjoni. Grazzi. Aħna minnaħa tagħna ftit tarif pubbliċitarju bqgħu magħna.